Għal snin twal iridu jagħtu d-demm, iżda kienu jitwaqfu milli jagħmlu dan minħabba l-post u żmien li kienu jgħixu fih. Persuni li jgħixu fir-Renju Unit bejn l-1980 u l-1996 issa jistgħu jibdew jagħtu d-demm f'Malta jekk jissodisfaw ukoll il-kriterji mediċi. Ir-restrizzjoni kienet iddaħlet bħala prekawzjoni wara l-kriżi tal-BSC, magħrufa aħjar bħala l-mad-cow disease. It-ħassib kien dwar varjant partikolari li seta' jolqot il-moħħ u jiġi trasmess ukoll permezz ta' demm infettat. Snin ta' riċerka u sorveljanza fit-tul waslu biex ir-riskju jiġi evalwat mill-ġdid. Id-deċiżjoni segwi wkoll linji gwida ġornati mid-Direttorat Ewropew għall-Kwalità tal-Mediċina u l-Kura tas-Saħħa. Dan sar wara aġġornament fil-linji gwida tagħna li ma sarx kif ġibu laħaq imma ovvjament wara studju xjentifiku u mhux biss minn data li kellna mill-Ewropa imma speċifikament tal-popolazzjoni ta' Malta. Id-deċiżjoni ma tagħmilx lil kull persuna mill-15,000 resident Ingliż f'Malta donatur b'mod awtomatiku, iżda tneħħi l-ostaklu storiku u tagħtihom il-possibilità li jiġu evalwati skont il-kriterji mediċi l-oħra. Għal madwar 350 persuna, is-servizz ta' trasfużjoni tad-demm diġà għandu isem u kuntatt. Dan wara li fil-passat kienu wrew ix-xewqa li jagħtu d-demm iżda twaqfu minħabba rabta tagħhom ma' Renju Unit. Issa se jiġu kuntattjati biex għall-ewwel darba jitilgħu jew wara waqfa ta' bosta snin jerġgħu jitilgħu fuq is-siġġu tad-donaturi tad-demm. Din ir-reviżjoni kienet ukoll fost is-suġġetti diskussi f'laqgħa li d-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Ian Borg kellu mal-Kummissarju Għoli tar-Renju Unit f'Malta Victoria Bazwi. Il-laqgħa saret waqt li l-proċess xjentifiku u tekniku kien diġà għaddej. F'diskussjoni waqt laqgħa li kelli riċenti mal-Kummissarju Għoli tar-Renju Unit, eventwalment segwejt u iddeċidejna illi nneħħu r-restrizzjonijiet illi kienu japplikaw fuq numru ta' Ingliżi li kienu qed jissodisfaw kriterji partikolari storiċi milli jagħtu id-demm. Fost l-ewwel persuni li poġġiet fuq is-siġġu tad-donaturi wara tneħħija ta' restrizzjoni kien hemm Sarah Hazard, residenta Britannika f'Malta. Sarah fissret il-moment bħala opportunità biex tagħti xi ħaġa lura lill-komunità li tgħix fiha. It makes me very happy to do this. It's returning something to the community. I'm very happy. I'm very pleased to be giving blood after all this time, yes. Għal din ir-residenta u ħafna oħrajn din il-bidla tfisser li wara snin jistennew fl-aħħar jistgħu jagħmlu dak li għal ħafna donaturi huwa ġest sempliċi iżda li jista' jsalva ħajja. Il-bidla tapplika wkoll għal Maltin li bejn l-1980 u l-1996 għexu, studjaw jew ħadmu fir-Renju Unit. L-appell mill-awtoritajiet huwa biex dawk li jista' saru eliġibbli kif ukoll kull min jista' jagħti d-demm jagħmel dan il-ġest ta' solidarjetà li jista' jsalva il-ħajjiet.